Ġieli kont xi parti u tibda tgħid imma kif ma nistax nieqaf niekol, pereżempju. Illum ħanaraw xi jwassal għalhekk u billi naraw xi jwassal ma ħanaslu mkien. Irdu naraw x'se nagħmlu biex aħna ma nibqgħux nieklu. Mela, fattur number 1, meta għandek l-kelma dwarek ħajibda jħajrek. U forsi anke jekk m'għandek ġuħ, forsi għajnejk ikbar minn żaqek bħal ħafna nies u allura tibqa' tiekol, tibqa' tgħid jaf x'tomanda diku, rew ħanieħu oħra wara ħanieħu oħra. Issa, fil-bidu, il-barriers ikunu f'postom. Ġifieri inti għal-bidu tkun kapaċi tgħid iktar le, tajjeb, milli ħatkun kapaċi tgħid le iktar ma jgħaddi l-ħin. Ġifieri, jekk tgħid iva u tibqa' għaddejja, speċjalment fejn jidħol id-drinks, għax nafu biżejt li l-alkohol qisu jibda jnaħħilek il-mistħija, tibda tiġi titnellaħ minn kollox u dawn l-affarijiet u normalment kemm fid-drinks u kemm fl-ikel tibqa' għaddej. Imma ma semmux l-alkohol għalissa niffukaw fuq l-ikel. Jekk inti xorta bdejt tgħid iva, isek għal-bidu kont soda iktar ma bdejt tgħid iva, iktar bdejt terħi komplejt ikol u saraħħa taġġon tispiċċa tgħid iva mhux darba ngħixu għax minn hawn ġol kaxxa. Vera minn hawn ġol kaxxa, però skont kif tgħixu wkoll, alright? Jiġifieri jekk jitħajkollok anke dawn il-15 li ġejjin parti wara l-ieħor, faċli bħal maġġoranza tan-nies leverage fil-fatt ikun li n-nies jitellgħu bejn 3 u 7 kilos ta' xaħam f'dan il-perjodu ta' ġimagħtej. Issa tgħid li m'hemmx Jannar, jiena ħanibda minn Jannar, vera. Però jekk ilhom qiegħda 80 kilo. Mhux aħjar minn Jannar jekk biss toħodha bis-serjetà tkun 80 flok ma tkun 87, pereżempju, allura daqsxejn perspettiva. U għalfejn qed ngħid hekk. Għax meta jiġi Jannar imbagħad, forsi anke sforz bil-panik u bl-istress li jkollok laqqas tkun taf x'inti tagħmel. Forsi l-ewwel membership li jiġi tmur imma tgħid tara x'għamilt bejdi spiċċajt fuq treadmill u fuq rota xi dwejja, flok ma qatt naħseb naqra u għażilt forsi xi programm fejn jkun hemm nisa bħali, forsi jkun hemm xi coach u nkunu ambjent ta' grupp biex nieħdu pjaċir. Anyway, ħanerġa' mmur lura fil-parties. Mela qegħdin dak il-party qed tara naqra minn kollox u qed idduq naqra minn kollox. Mela dik raġuni number 1 għalfejn tkompli tiekol. Raġuni number 2 huwa jekk inti tibda taħħal anke l-alkohol kif qedna apparti li tnaqqas il-mistħija u tnaqqas anke dik il-strong will li tajt le, l-alkohol minnu nnifsu wkoll qabdek aktar qaċċ. Issa, kif ġieli semmejt, il-bniedem, il-moħħ mhux kapaċi jagħmel daqshekk differenza bejn qaċċ u ġuħ. Mela inti qabel tgħid ħoj, fjakkajta u donni, ħanerġa' niekol, ħankompli niekol. Meta fil-verità li ikun forsi li tkun għadek dehydrated, naqqas l-ilma ta' ġismek, dak li jfisser dehydrated, minħabba l-alkohol. Mela, ħantik il-parir biex inti, kull meta qiegħda fid-dubju, kull meta tgħid isma' naħseb kien biżejjed tixrob. Jista' jkun ilma still, ilma sparkling, ara inti. Toqgħodx tistħi anke drinks tgħidilhom daqshekk biżejjed, ħadd biżejjed, ġismek huwa tiegħek, alright? Jekk ħadd bagħti minn xi lejl imqalleb, minn xi remettar, minn xi diarea, minn xi indiġestjoni, mill-fatt li għadha ħadqum xi ġieħ ta' rasu suppost tkun xogħol, inti ħadd batih mhux minn offrilek id-drink u forsi għal xi żewġ sekondi ħalih, alright? Ma jimpurtax dak li jkun jieħu għalih għal ġismek huwa tiegħek irrispetta lilek innifsek. Mela, raġuni oħra hija li qed tkun qed tieħu ħafna ħelu jew affarijiet li fihom ħafna zokkor, dak li jiġri huwa li ħajlulek il-livell ta' zokkor fid-demm u dak wara ftit dak il-livell ta' zokkor fid-demm jistabad. U ma li jistabad jisu s-sinjal għal moħħok jerġa' jgħidlek hej, ħanġa nieħu kick, mela ħanerġa' mmur nġib xi drink, jew ħanerġa' mmur nġib xi ħaġa tal-ħelu, jew jekk mhux ħaġa tal-ħelu xi ħaġa tal-ikel, so on and so forth. U fejn nixtieq nasal? Mela nixtieq nasal billi meta inti tasal fil-post mill-ewwel idealment tajt iktar level li iva. Għaliex għax dak ħajjejnek biex inti tibqa' fil-kontroll. Ħalli flok ma tinġar mal-kurrent kollox iva bqajt iekol, qabdej tgħid le, għalissa le, u għalissa le, qed tirbaħ il-ħin, qed terbaħ dak il-poter, dak is-self-esteem li inti kapaċi tgħid le. Ħalli mbagħad meta vera joħorġu items li vera jogħġbuk, tieħu lilhom mhux tkaxkar kollox u mbagħad ajma saqqi ajma xuġieħ u min jaf x'nieħxien il-libsa mhux tiġin il-buttuni ħajtiru. Alright? U apparti minn hekk, ixrob kemm tifla ilma matul il-lejl. Dak l-ilma mhux biss ħajjejnek biex minħabba l-alkohol li jkun qed jisraq lejn dak l-ilma, inti l-ilma ta' ġismek qed tirriplejsjah u allura ħadħossok sew u ħadħossok iktar qed tirraġuna, però ħajjejnek ukoll dak l-ilma biex inti tnaqqas minn kemm tiekol u kemm tixrob. Għalfejn? Għax jekk l-istoggu tiegħek għandu ċertu limitu, jekk qed timliħ bl-ilma, naturalment aħjar milli timliħ bil-burgers, bil-pastizzi, bil-finger food u bil-deserta u bl-alkohol kollu. Alright, mela, ixrob aktar ilma matul il-lejl,
tal-lemejt le, speċjalment fil-bidu, ħalli dak il-naqra poter, u apparti minn hekk iva, jekk ħireġ għal drinks, funnily enough, aħjar tiekol milli ma tikolx. Again, għaliex, mhux biss ħalli ma jeħdokx li hija xi ħaġa vera importanti, tajjeb by the way, jekk ħad tixrob is-suqx, ma marriċ noqgħod nippretka. Anyway, il-fatt huwa illi l-alkohol anka jibda jattakkalek it-toning li inti ilek trabbi biżmien. Jekk kont qed tagħmel l-exercise u għadek tagħmel l-exercise, l-alkohol huwa għadu kbir ta' dak il-muscles għax jibda jikollok literalment mill-muscles mit-toning li inti rabbejt. Grazzi għall-ikel, u idealment ovvjament li jkun ikelli fih il-proteini, għax il-proteini huma l-akbar ħbieb tat-toning tal-muscles tiegħek, alright? Mela jekk morru għal xi pereżempju meat platter, cheese platter, jew forsi anka għal minu vegetarian, xi vegetarian platter li jkun għoli fil-protein, dak kajjejnek biex inti anka dak il-muscles isek tipproteġihom billi tkun qed titmaħħom milli jiġkinulek. Allura, iva, jekk jireċ għal drinks biss, idealment ordna xi platter jew xi starter jew xi main course li fih il-protein. Għandu biżejjed, matul dawn il-ġimgħatej ħanibqa' nagħtikom daqsxejn ta' pariri ta' kif dan iż-żmien tagħmluh żmien verament sabiħ, tieħdu gost, tkunu soċjevoli, però kemm January flok ma tieħdu qataw ta' down għal kemm tellajtu pis, kemm tellajtu xaħam u n-nervi kollu jġib miegħu tgħidu wara kemm ħadd pjaċir dal-miliet u qed nieħu pjaċir aktar għax xi ftit żgħira ħafna jew xejn tellajt xaħam dawn il-ġimgħatej. Niltaqgħu.